Messaġġ tal-Qdusija tiegħu Franġisku għar-Randan 2018. Joktor il-ħażen u għalhekk l-imħabba tibret f'ħafna. Mattew, kap 24, vers 12. Eżis ħuti. Għal darb'oħra risaq lejna lejt tal-mulej. Biex nitħejjew għalih, il-Providenza ta' Alla toffrilna ta' kull sena iż-żmien tar-Randan, sinjal sagramentali tal-konverżjoni tagħna, li jħabbar u jwettaq il-possibilità li nerġgħu lura lejn il-mulej b'qalbna u bħajjitna kollha. Din is-sena wkoll, b'dan il-messaġġ, nixtieq ngħin lill-Knisja kollha tgħix bil-ferħ u l-verità dan iż-żmien ta' grazzja. U dan nagħmlu billi nħalli tnebbaħni espressjoni ta' Ġesu fil-Vanġelu ta' Mattew. Joktor il-ħażen u għalhekk l-imħabba tibret f'ħafna. Din il-frażi insibuha fid-diskors dwar l-aħħar ta' żminijiet u li huwa ambjentat f'Ġerusalemm, fuq l-għolja ta' Żebbuġ, propju fejn tibda il-passjoni tal-mulej. Huwa u jwieġeb għal mistoqsija tad-dixxiepli, Ġesu iħabbar tiġrib kbir u jfisser is-sitwazzjoni li taf issibruha fiha il-komunità ta' dawk li jemmnu. Quddiem ġrajiet ta' swit il-qalb, xi profeti foloz għad iqarqu b'bosta, hekk li jeddu li jitfu fil-qlub l-imħabba li l-qalba tal-Vanġelu kollu. Il-profeti foloz. Meta nisimgħu din is-silta, nistaqsu lilna nfusna x'ejriet jieħdu dawn il-profeti foloz. Huma bħal saħħara ta' sriep, jew aħjar japprofittaw mill-emozzjonijiet umani biex jassru l-persuni u jwasluhom fejn iridu huma. Kemm ulied ta' Alla jinġibdu mill-ħajriet tal-pjaċir ta' ftit mumenti li jaħsbuh se jagħtihom lena. Kemm bnedmin jgħixu bħal imsaħrin mill-illużjoni tal-flus, li fir-realtà jagħmluhom il-sira tal-profet jew ta' interessi msejkna. Kemm persuni jgħixu jaħsbu li biżżejjed huma għalihom infushom u jaqgħu priża tas-solitudni. Profeti foloz oħra huma dawk iċ-ċarlatani li joffru soluzzjonijiet sempliċi u immedjati għad batijiet, rimedji imma li nafu li huma kompletament ineffikaċi. Kemm żgħażagħ jiġu offruti r-rimedju fals ta' droga, ta' relazzjonijiet uża u armi, ta' gwadanni faċli imma diżonesti. Kemm oħrajn jinġibdu minn ħajja kompletament virtwali, fejn ir-relazzjonijiet jidhru iżjed sempliċi u maġla biex imbagħad jirriżulta li jkunu traġikament nieqsa minn kull sens. Dawn il-qarrieqa li joffru ħwejjeġ bla valur minflok ikunu jqaċċtu dak li hu l-iżjed prezzjuż, bħalma huma id-dinjità, il-libertà u l-ħila li wieħed iħobb. U l-qerq tal-vanità li wassalna biex naqtu figura ta' paguni, biex imbagħad naqgħu fir-redikolu u mir-redikolu ma terġax tqum lura. M'għandniex għax nistaġbu minn dejjem ix-xitan li hu giddieb u missier il-gideb ippreżenta l-ħażen bħala ġid u l-falz bħala veru biex iħawwat il-qalb tal-bniedem. Għalhekk, kull wieħed u waħda minna huwa msejjaħ biex jiddixxerni fil-qalb tiegħu u jarbel jekk hux qed jiġi meħdet mill-gideb ta' dawn il-profeti foloz. Jeħtieġ nitalmu ma neqfux fuq il-livell immedjat, superfiċjali, imma narfu dak li jista' jħalli ġo fina marka tajba u li tul iżjed għax ġej minn Alla u jiswa ta' bilħaq għal ġid tagħna. Qalb kiesħa. Dante Alighieri fid-deskrizzjoni tiegħu tal-infern jistħajjel lix-xitan bil-qiegħda fuq tron tas-silġ u jgħix fil-kesħa tal-imħabba f'gata. Mela ejjew nistaqsu lilna nfusna kif tista' tibret fina l-imħabba? Liema huma s-sinjali li juruna li fina l-imħabba qed tirriskja li tintefa'? Dak li jitfi l-imħabba huwa qabel xejn ir-reba għall-flus,
l-erq ta' kull ħażen. Warajha tiġi ċ-ċaħda ta' Alla u għalhekk li ma nibqgħux infittxu il-faraġ fih waqt li nippreferu id-deżolazzjoni tagħna flok il-kelma tiegħu u s-sagramenti. Dan kollu jinbidel fi vjolenza li teħodha kontra dawk kollha li narawhom bħala theddida għaċ-ċertezzi tagħna. It-tarbija li għadha ma tweldietx, l-anzjan marit, dak li għaddi jżurna, il-barrani, imma anki il-proxmu li ma jikkorrispondix max-xewqat tagħna. Anki l-ħolqien huwa xut siket ta' kif din l-imħabba qiegħda tibret. L-art hija avvelenata miż-żibel mormi bass jew għall-gwadan. L-ibħra, anki huma mniċsa, ikollhom jgħattu l-fdalijiet ta' tant nawfraġi tal-migrazzjonijiet sfurzati. Ismewjiet li fil-pjan ta' Alla jgħannu l-glorja tiegħu huma mċarta minn magni li jwadbu xita ta' għodot tal-mewt. L-imħabba tibret ukoll fil-komunitajiet tagħna. Fl-eżortazzjoni apostolika Evangelii Gaudium ippruvajt infisser is-sinjali li żjeċċari ta' dan in-nuqqas ta' mħabba. Dawn huma l-għas egoista, il-pessimizmu sterili, it-tentazzjoni li niżolaw ruħna u li nimpenjaw ruħna fi gwerer kontinwi li joqtlu l-aħwa. Il-mentalità mondana li twassalna biex nagħtu każ biss ta' dak li jidher minn barra u hekk iġib fix-xejn il-ħeġġa missjonarja. X'għandna nagħmlu? Jekk ġewwa fina u madwarna naraw dawn is-sinjali li għadni kif fissirt, araw kif il-Knisja, u għalliema tagħna, flimkien mal-mediċina kultant morra tal-verità, toffrilna f'dan iż-żmien tar-randan ir-rimedju ħelu tat-talb, tal-karità u tas-sawm. Jekk niddedikaw aktar ħin għat-talb, inħallu l-qalb tagħna tiskopri l-gideb sigriet li bih inqarqu bina nfusna biex nistgħu sa fl-aħħar infittxu il-faraġġ ta' Alla. Hu missierna u għalina jixtieq il-ħajja. It-tħaddin tal-karità jeħlisna mir-rieba u jiena niskopru li l-persuna l-oħra hija ħuna u oħtna. Dak li għandi qatt ma huwa tiegħi waħdi. Kemm nixtieq li l-karità tinbidel għal kulħadd veru stil ta' ħajja. Kemm nixtieq li bħala nsara nimxu fuq l-eżempju tal-apostli u fil-possibilità li naqsmu mal-oħrajn il-ġid tagħna naraw xhieda konkreta tal-komunjoni li ngħixu fil-Knisja. U hawn nagħmel tiegħi l-eżortazzjoni ta' San Pawl meta stieden lil-Korintin jiġbru għall-komunità ta' Ġerusalemm, għax dan ikun jaqblilkom. Dan jgħodd mod speċjali fir-Randan li tulu ħafna organizzazzjonijiet jagħmlu ġbir bris il-knejjes u l-popli f'diffikultà. Imma kemm nixtieq li anki fir-relazzjonijiet tagħna ta' kuljum quddiem kull wieħed u waħda minn ħutna li jitlobna xi għajnuna, naraw f'dan sejħa tal-providenza divina. Kull karità hi okkażjoni biex nieħdu sehem fil-providenza ta' Alla ma' wliedu. U jekk hu llum qed jinqeda bija biex nieħu ħsieb ta' ħija, għada kif ma jipprovdix ukoll għal ħtiġijiet tiegħi u li ma jħalli lil ħadd jgħaddih fil-ġenerożità. Is-sawm fl-aħħar nett idajjef il-vjolenza tagħna, iżarmana, huwa okkażjoni importanti biex nistgħu nikbru. Minnaħa jippermettilna nduqu dak li għaddejjin minnu dawk li jonqoshom imqar l-aktar meħtieġ u jafu x'inhu l-qrid ta' kuljum minħabba l-ġuħ. Minnaħa l-oħra jesprimi l-qagħda tar-ruħ tagħna, imġewħa għat-tajjeb u għaċana għall-ħajja ta' Alla. Is-sawm iġibna f'sensina, jagħmilna iżjed attenti għal Alla u għal proxmu, jerġa' jqajjimna għar-rieda li nobdu lil Alla li waħdu jista' jaqta' il-ġuħ tagħna. Nixtieq li l-leħen tiegħi jasal lil hemm mill-konfini tal-Knisja Kattolika biex jilħaq lilkom ilkoll bnedmin ta' rieda tajba, miftuħa biex tisimgħu lil Alla. Jekk bħalna intom imnikta minħabba l-mod kif qasir żmien qed titniġġes id-dinja
u tħassibkom il-kesħa li qed tipparalizza l-qlub u l-azzjonijiet? Jekk qed taraw jonqos is-sens ta' umanità komuni, inaqdu magħna biex flimkien insejħu lil Alla, biex flimkien insumu u biex flimkien magħna tagħtu dak li tistgħu biex ngħinu lill-aħwa. In-nar tal-Għid. Fuq kollox nistieden lill-membri tal-Knisja biex bżelu jaqbdu din il-mixja tar-Randan, imwieżna mill-karità, mis-sawm u mit-talb. Jekk xi drabi l-imħabba donna qed tintefa' f'ħafna qlub, żgur li mhux jiġri hekk fil-qalb ta' Alla. U jagħtina dejjem okkażjonijiet ġodda biex nistgħu nibdew inħobbu mill-ġdid. Din is-sena, okkażjoni tajba se jkun ukoll l-inizjattiva 24 siegħa għal Mulej li tistedinna niċċelebraw is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni f'kuntest ta' adorazzjoni Ewkaristika. Fl-2018 din se tinżamm il-ġimgħa 9 u s-sibt 10 ta' Marzu, imnebħa mill-kelmiet tas-Salm 130. Għandek hemm il-maħfra. F'kull djoċesi, almenu knisja waħda tibqa' miftuħa għal 24 siegħa konsekuttiva biex toffri il-possibilità tat-talb ta' adorazzjoni u tal-qrar sagramentali. Fil-lejl tal-Għid ngħixu mill-ġdid ir-rit suġġestiv tal-mixera tal-Blandun. Mixowl min-nar il-ġdid, id-dawl naqra jibda jkeċċi jdlam u jdawwal lil-ġemma liturġika. Id-dawl ta' Kristu li qam glorjuż mill-imwiet, mill-qalb u l-fema tagħna jkeċċi id-dlamijiet. Biex il-koll nistgħu ngħixu mill-ġdid l-esperjenza tad-dixxipli ta' Emmaus. Jekk nisimgħu il-kelma ta' Alla u nittrejqu bil-ħobż tal-Ewkaristija, il-qalb tagħna tkun tista' terġa' lura għal ħeġġa tal-fidi, it-tama u l-imħabba. Min qalbi imberikkom u nitlob għalikom. Tinsewx titolbu għalija. Mill-Belt tal-Vatikan, l-1 ta' Novembru 2017, solennità tal-Qaddisin kollha. Il-Papa Franġisku.